Teżori taħt in-navi, is-sensiela illi matula se niskopru l-istorja, il-ġajiet, il-grammastri, l-artisti, xi sigriti, fatti interessanti kollha marbuta ma' dan il-ġojjel fil-qalba tal-kapitali tagħna. Il-fatt illi il-passaġġi bejn il-kappelli huma pjuttost dojoq hija prova illi Ġerolmo Cassar rid ikun ċert illi l-istruttura ovvjament ma jkollix problemi. Hemm ħafna anġli, ħafna skarnetri, ovvjament għax huma symbols tal-mewt. Huwa vera post uniku f'Malta għax għandek cycle sħiħ ta' affreski li għadhom f'kundizzjoni tajba. L-organi għandu madwar 2800-2900 kanna li jagħmlu f'termini ta' numru ta' kanen l-ikbar organi li għaw fil-Gżejjer Maltin. Madonna ta' fil-Ewmu salvat, mirakolosament salvat. L-imaġri li għaw tantija b'saħħitha, tantija konfidenti li tagħti dak is-sens ta' ċelebrazzjoni li tagħmel dan il-katedral wieħed mill-ikbar ġojjelli li għaw minn Ruma l-isfel.